Kritika ewlenija tmexxija ta' Lorenz Gonzi fil-Partit Nazzjonalista hija li nħolqot klikka li tiddeċidi kollox hi u tgawdi bissi. Klikka li jingħad li mhux biss tiddiskrimina ma' persuni ta' fema politika differenti, imma anke ma' nazzjonalisti li mhumiex tal-qalba. Din il-ġimgħa numru ta' partitarji nazzjonalisti intervjenew fil-programmi ta' Radio 101 biex jesprimu d-dispjaċir għal mod kif id-drittijiet tagħhom mhux qed jiġu rispettati. Aħna karita ħafna tal-gvern u nappoġġjaw ħafna l-Partit Nazzjonalista, però aħna weġġejn ħafna li qegħdin tagħmlulna li niġu għal naqra bid-dritt tagħna u m'intomx taqduna. Il-Prim Ministru qed itina bissieq jgħidu l-partitarji id-daqqiet li ħadd mill-partit tiegħi ma nista' ninsihom qatt. Aħna kun nar taħat jew quddiem il-Prim Ministru jew warah li ġieli jgħidulna x'elu jtejk il-Prim Ministru. X'elu jtejna bissieq qed itina lilna għax aħna veru nħobbuh il-partit jiddispjaċina żemm niġu wara l-partit u rridu dik in-naqra bid-dritt tagħna u qed tuna bissieq aħna. Il-weġġat tiegħi ġejjin mill-familja tagħna. Il-familja tagħna qed ngħid mill-familja Nazzjonalista. Inti taf u kulħadd jaf li meta tieħu daqqa minant tal-familja tħossab lid-darbit iktar. Id-daqqiet li ħadd minant il-partit tagħna ma nistax ninsihom. Ninsab inweġġa totalment. Jesprimu r-rabja li bil-vot tagħhom ċertu persuni ingħataw karigi li llum qed jintużaw biex iweġġgħu partitarji oħra nazzjonalisti għaskapitu personali tagħhom. U iktar naġġonajlek inweġġa li meta nara li bil-vot tiegħi jingħataw karigi key positions il-nies nazzjonalisti jiddew bil-ftit power li nagħtuhom biex iweġġgħu lill-partitarji nazzjonalisti għaskapitu personali tagħhom. Fi ċirkostanzi jgħidu li ftit se jkollhom alternattiva li jiddeċidu mod ieħor meta jasal il-waqt. Jiddispjaċejna b'se nagħmlu aħna vera dispjaċuti u ħaniddeċiedu x'se nagħmlu. Vera mhux billi jiġu jpaċċu kliem sabiħ għax utli li jsir ix-xogħol jista' jsir il-Parlament, toroq, imma jekk inti jkollok dik in-naħra bid-dritt tiegħek u ma jtielekx, ikollok tieqa' ferm. Aħna vera ddispjaċuti.